Id-Direttorat taż-Żamma tal-Parks huwa mgħammar b'apparat u inġenji ġodda li fuqhom intefqu €900,000. Meta l-Ministru għall-Ambjent intwera r-riżultat tal-investiment li għamel il-Gvern, id-Direttur ta' Parks Herman Galja tenna kemm dawn se jkunu importanti fiż-żamma ta' spazji pubbliċi. Permezz ta' dal-investiment li għadna kif ħabbarna llum, dal-makkinarju u l-inġenji ħajkunu qegħdin jgħinu l-ħaddiema tagħna fl-operat li nagħmlu kontinwament madwar Malta. Il-mezzi li xtrajna ħajkunu qed nużawhom anke f'proġetti nazzjonali f'għandu x'jaqsam ukoll afforestazzjoni ta' siġar. L-istess direttorat rat kabbir kemm fl-istruttura tiegħu u kif ukoll fis-siti li jaqgħu taħt ir-responsabbiltà tiegħu. Il-Ministru José Herrera enfasizza li t-teknoloġija tal-lum hija parti integrali mill-ħidma ta' kuljum u mingħajrha ma tistax tkun effettiv u effiċjenti. Jiena kemm jien f'dan il-Ministeru realizzajt li dan id-direttorat għandu portata enormi mhux biss għall-Ministeru tiegħi imma għall-pajjiż. Kif intqal, 70% tat-territorju Malti għadu kampanja. U hemm bżonn li nipproteġuh dan il-parti ta' Malta u nkomplu nsebħuh. Il-Ministru ħabbar li fil-jiem li ġejjin se jniedi riforma dwar Natura 2000 li tkopri 13% tal-Gżejjer Maltin permezz ta' 30 żona. Riforma li se tagħti responsabilità ikbar lid-Direttorat tal-Parks. Se nħabbar il-management plans fil-ġimgħat li ġejjin u xi ħadd irid imanagehom. Għanut li jiena niddikjara żoni Natura 2000 u mbagħad inħalluhom. U jiena naħseb li l-Parks bl-esperjenza li għandha hija l-entità governattiva l-aktar kapaċi biex tindokra u tsebbaħ dawn u tippreserva dawn in-Natura 2000 sites.